Il-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ Maltin u Għawċin, il-KNZ, kien preżenti madwar il-mejda tad-diskussjoni għal COP26 fi Glasgow, fl-istess post fejn kien hemm il-mexxejja kollha tad-dinja. Flimkien ma' mijiet ta' żgħażagħ oħrajn il-KNZ diskutew dan is-suġġett tant importanti għal futur tagħna u ta' uliedna. Stephen Pajjada, id-direttur tal-Klima u Sostenibilità fil-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ, iddeskriva din l-esperjenza bħala waħda unika u ta' privileġġ, dan filwaqt li wassal l-appell tiegħu dwar din it-tema, it-tibdil fil-klima. Din hija xi ħaġa li ħajaffettwa jew ħataffettwa l-ħajja tagħna u ħajkollha impatt kbir fuq kif ngħixu, x'nistgħu nagħmlu u jekk naraw Malta bħala gżira żgħira fil-Mediterran, iridu nkunu konxju li aħna qegħdin pajjiż vulnerabbli immens. Jiġifieri l-ħtieġa tiegħi jew ix-xogħol tiegħi ili neduka u wkoll naħdem ma' żgħażagħ oħrajn biex intellaw l-ambizzjoni taż-żgħażagħ. Hija tajjeb li għandna pjan, iżda jridu naraw ħafna aktar azzjoni u għad li għandek plan issa tiġi l-parti ftit iktar diffiċli, l-implementazzjoni tal-pjan. U spjega kif waqt il-COP26 iż-żgħażagħ Maltin kienu fuq quddiem tad-diskussjonijiet li seħħew. Iltqajna ma' żgħażagħ madwar id-dinja kollha u hemm grupp ta' żgħażagħ li aħna din fihom li qed nippuxxjaw li fid-deklarazzjoni finali tal-COP ikun hemm artiklu għall-ewwel darba marbut u miktub miż-żgħażagħ fuq iż-żgħażagħ. U din hija xi ħaġa importanti għax ħajati sinjal li ż-żgħażagħ iridu azzjoni, iż-żgħażagħ iridu jkunu ambizzjużi u li fl-aħħar mill-aħħar din xi ħaġa li taffettwa l-futur tagħhom. Fost l-iktar affarijiet importanti li ddiskutew iż-żgħażagħ Maltin kien hemm id-diskussjoni dwar il-Paris Agreement. Diskussjoni fuq il-Paris Climate Accord u kif in-nies u kif il-pajjiżi bdew jargumentaw x'kien hemm ġo fih l-akkord u x'ħajsir issa wara l-akkord. U dik kienet diskussjoni pjuttost interessanti u ċertu affarijiet li notajt kienet li qatt illi jiena bħal żagħżugħ irid nara ħafna azzjoni fuq il-klima u irid nara kemm jista' jkun li din l-azzjoni tkun ambizzjuż. Sfortunatament jew kif taħdem is-sistema irid ikun hemm kompromess. U dik kienet xi ħaġa li jien irrealizzajt u jien innotajt. Kien Kutajer, Net News.